Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkempri qal li sa nofs is-sena jd-dieħla se jressaq emendi fil-Parlament sabiex jiġi emendat l-għad dwar il-Malt Enterprise. Ħabbar ukoll li se jiġu emendati bosta skemi, inkluż skema ta' sussidju għal kera u l-iskema Get Qualified u Microinvest. Ħabbar ukoll li se jitressaq quddiem il-Parlament Indus Act ġdid u politika industrijali bilan li l-art industrijali tibda tingħata skont il-valur. Fej dawk ħajpermettulna sa li jekk l-allokazzjoni tal-art fil-waqt li qabel dik riqdet tingħata bil-liġi jekk inti ħad ikkrea impjiegi, illum il-ġurnata m'għandniex problema tal-qatt. Allura l-art ħad tkun qed tingħata fejn jidħol dak li jidħol high value added. Spjegaj diversi proġetti fejn jidħol l-aspett diġitali kif ħankun qed nollew mill-aspett ta' kwalità anke mill-aspett ta' pajjiż li jkun iktar modern fosthom high performance computer, l-DIH, l-e-wallet, is-Central Repository Data u miżuri oħrajn. Il-Ministru Xkempri semma li se jinħoloq ukoll qafas ġdid għal startups u ċentru ta' inkubazzjoni ġdid fil-qalba taż-żona industrijali ta' Ħalfar biex aktar żgħażagħ jibdew startup tagħhom. Semma li mhux biżejjed li jiġu attirati kumpaniji ta' kwalità imma jeħtieġ li l-ħaddiema jkunu imħarġa għalihom. Qal li dan il-mudell tiġa ħadem f'niċeċ ekonomiċi ġodda bħalma hu l-iżvilupp tal-video games fejn sar kuntratt ma' kumpanija li tipproduċi dan it-tip ta' software u se jsir ftehim simili mal-kumpanija Unreal Engine. Il-miżuri jinkludu wkoll l-Akkademja tal-Avjazzjoni fejn 16 il-ħaddiem bdew jitħarġu biex itejbu l-ħiliet tagħhom fis-settur tal-MRO, Maintenance, Repair and Overhaul, direttament fuq il-post tax-xogħol. Żewġ gruppi oħra se jidħlu f'Marzu u Settembru tas-sena jd-dieħla. Mis-sena jd-dieħla se tibda topera wkoll l-Akkademja tal-Midja Interattiva. Il-Ministru Xkempri jirrimarka li llum il-pajjiż jinsab f'pożizzjoni b'saħħitha finanzjarjament tant li meta 10 snin ilu l-Malt Enterprise kienet taċċetta kull investiment, illum għandha l-lussu li tagħżel x'investiment tassisti.